Il-priorità ta' dan il-budget li jkun realistiku u li jkun budget minn nies għan nies. Ek qal il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'kollegament telefoniku fuq One Radio lejlet il-budget li se jressaq il-Gvern għas-sena d-dieħla, fejn fost oħrajn spjega li saret ħidma sfiqa biex tfassal il-budget, fosthom blaqat fit-tul mal-imsieħba soċjali u n-nies. Għalli dan se jkun budget ta' gvern maqut li rrid ikompli jfassal politika illi tibqa' tejjeb ħajjet in-nies. Għandek li premonda li tagħmel differenza fil-kwalità tal-ħajja tal-anzjani, taż-żgħażagħ, tal-pensjonanti u l-għanijiet iridu jkunu hemm. L-għanijiet iridu jkunu l-ġid li tittoħloq għallum għal-ġenerazzjonijiet tagħda u d-diskussjoni dejjem hemmhekk allura tkun iffokata fuq l-idejat u fuq il-futur. Imma mbagħad tista' tidħol f'dal livell ta' diskussjoni fuq l-idejat, fuq il-futur, fuq kif ħattejjeb il-ħajja tan-nies biss jekk ikollok ħaġa waħda, l-armonija fit-tim. Irrefera kif il-poplu ma jistax jieħu riskju u jafdal il-min lanqas it-tim tiegħu mu qed jaqgħad, b'referenza s-sitwazzjoni li bħalissa tinsab fiha l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Hawnhekk Dr. Abela qal li l-Gvern irid pajjiż b'saħħtu f'kull sens u fakkar kif fil-kriżi finanzjarja tal-2008 il-finanzi pubbliċi ħadu daqqa. Pajjiż b'saħħtu f'kull sens. Pajjiż b'saħħtu mill-lat ekonomiku, mill-lat soċjali, mill-lat ambjentali. U x'nafu li f'Marzu tal-2020 meta faqqet il-pandemija kellna tbassir li beżak, li kien ħasadna. Kemm mill-lat ta' saħħa, kemm mill-lat ekonomiku, ħaġa li tkellim fuqha ħafna drabi u ma naħsibx għandi għalfejn nirrepeti llum. Iżda meta tara kif mhux biss ikkontrollajna u waqqafna l-ar milli jsir, iżda wkoll naqqasna l-faqar u l-esklużjoni soċjali f'sena ta' pandemija tifhem kemm dil-politika progressiva li adottajna bħala gvern i waħda li mhux biss tagħmel sens, imma li hija bbażata fuq il-ħtiġijiet tan-nies. Dr. Abela qal li l-Gvern huwa konxju tal-fatt li qataw minn għadu lura u dawn huma wkoll persuni li jridu jiġu mejjuna. Dwar il-qagħda tal-anzjani u l-pensjonanti nnota li dan il-Gvern tom lura d-dinjità fosthom bit-tneħħija tat-taxxa minn fuq il-pensjoni. Semma wkoll il-qasam tal-akkomodazzjoni, illi l-lista ta' stennija għaliha baqgħet tonqos anki f'pandemija. Fil-fatt anke r-rata ta' persuni illi saru sidin ta' djarhom baqgħet tiżdied. Il-Prim Ministru qal li l-pjan tal-Gvern irid illi inaqqas id-distak bejn il-persuni illi jimxu l-qudiem b'miżuri studjati apposta għal dan il-għan. Biex dawn ikunu sostnuti iżda irid illi jkun hawn ekonomija tajba. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-għan tal-politika tal-Gvern irriflessa wkoll fil-politika dwar is-suq tax-xogħol billi l-ħaddiem ikollu iktar ħiliet u opportunitajiet fis-suq. Oġġettiv wieħed li nżidu l-opportunitajiet ta' xogħol għal kulħadd biex dawk l-eluf li qabel kienu dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali mhux biss issa kapaċi jfendu għal rashom imma huma stess joħolqu l-ġid. Huwa dan imbagħad fl-aħħar mill-aħħar din hija l-filosofija twemmin progressiv tagħna li se nibqgħu naraw anke fil-baġit tagħna dak ta' għada fl-istess li nifhmu l-prijoritajiet ġodda u l-ħtiġijiet li għandna llum bħala soċjetà.